Fl-aħtem ta' 5 snin, fi Transport Malta kienu zvelati 3 allegati kazi ta' korruzzjoni. Ftit tal-Jemilu, uffiċjali minn din l-awtorità ġew sospiżi mix-xogħol tagħhom sakemm il-Pulizija qed l-investigazzjoni tagħha. F'dan l-aħħar każ huma involuti perit mi Transport Malta, direttur u accounts clerk ta' kumpanija tal-bini tat-toroq, kif ukoll scrap dealer li tres u barrest quddiem il-qorti mixlin bat takkużi. Fosthom ħasil ta' flus u tixħim. Allegatament, il-flus involuti f'dan il-każ huma ta' ftit aktar minn 9 miljun euro. F'dan il-każ, il-kumpanija tat-toroq Alfred Cambrian Sons Limited kienet toħroġ kontijiet tax-xogħol fuq bini tat-toroq li tkun għamlet. Il-kont kienet jintbagħat li Transport Malta li jimbagħad kienet qiegħda tħallas kontijiet ogħla. Allegatament, id-differenza bejn dawn iż-żewġ kontijiet kienet qiegħda tinqasam bejn il-persuni involuti. Dan mhuwiex l-unika każ li hija involuta Transport Malta. Fl-2006, fil-qorti kienu ġew preżentati ċitazzjonijiet biex jibdew proċeduri kontra żewġ uffiċjali fi Transport Malta, kif ukoll direttur ta' skola tat-tagħlim tas-Sewqan. L-Awtorità tat-Trasport kienet investigat u sospendiet 5 uffiċjali tagħha. Dakinhar, it-tixħim kien jikkonsisti billi persuni li kienu jkunu waslu biex jagħmlu test għal-liċenzja tal-karozza tagħhom kienu qegħdin jiġu mitluba bejn 50, 100 u 120 lira Maltin, sabiex huma jkunu jistgħu jgħaddu mill-eżami tat-teorija mingħajr ma jersqu għalih. F'Ottubru tal-2006, il-qorti semgħat kif uffiċjal tal-Awtorità tat-Trasport, Rodrigo Gallia, ammetta li rċieva madwar 130 lira Maltin f'kolb wieħed, minant Salvo Kassar ta' Swallow Garage biex jgħaddi l-istudenti tiegħu mit-test tas-Sewqan. Dak iż-żmien, b'rabta ma' dan il-każ, l-Awtorità tat-Trasport kienet imġiela tirtira lura l-liċenzji li kien irriżulta li ħalsu għal-liċenzji tagħhom. 4 snin biss wara, fl-2010, l-Awtorità tat-Trasport reġa' tgħaddiet minn każ ieħor ta' tixħim u korruzzjoni. Dakinhar, id-deputat Laburista Joe Mizzi żvela l-ewwel informazzjoni. U wara investigazzjoni li damet ċejn inqas minn 6 xhur, aktar minn 200 persuna fosthom 3 uffiċjali ta' Transport Malta kienu akkużati b'allegat każ ta' tixħim biex inħarġu liċenzji għal persuni li laqas biss ikunu marru għall-eżami. Dan it-tielet każ ta' allegat ta' tixħim fi Transport Malta qed qajjem dubji kbar dwar kemm din l-awtorità tgħalmet mill-passat tagħha. Il-mistoqsija li dat qum hijiex salvagwardji u x'miżuri ħadet din l-awtorità biex tassigura li ma terġax taffaċċja allegati każi ta' tixħim.